ħarġu riżultati. Ta' xiex. Ma' morniex tajjeb. Fuq eċet nitkellmu? Fuq l-aqwa transport fl-Europa. Kif għedin? Perla. Ara, l-ewwel Vienna. Naqbel. It-tieni Helsinki, 89 points. Mbagħad Oslo. Oslo, kont nagħmlu slow. Praga fir-raba post, Luxembourg. Għajt li fejn qegħdin aħna. Qed nodda ma xi qegħdin nisfel. Valletta ma warajna, mela dieqa biss għal kulħadd. Aħna jekk ittrasportana gravi, gravi. Tmorru x'dal-postijiet. Tina. Bukarest. Mandiku Bukarest. Inti. Inti suq l-driver. Bukarest. Bukarest. Tant jiġġieldu li kulħadd jagħti ir-rest. Skopje u koll. Skop. Nikosija. Issa Nikosija. Xija. Sija. Sija. Belgrad. Ħanżira vera qasi. U għar minna l-ar fil-ieħ, sinjuri ta' bduġi trasport. Roma. 29 points, issa ħna għanna 56. I knew. Għanna biex niftaħru. Għanna biex niftaħru. Għanna biex niftaħru. Iġveri, Roma għar minna. Għara naqa, kemm aħna kontenti fejn. Imma Roma. Idealment, inqablu Roma ma' Oslo. Jo Helsinki. Imma inti tittara, Roma pajjiż bħal dak. Għandhom il-Papa. Għandhom il-Papa, da.